Bojan Ambrus, serb ta' 39 sena li joqgħod San Pawl il-Baħar, inżamm arrestat wara li ġimgħix li abbuż sesswali fuq erba' minuri bniet u li kellu materjal pornografiku tagħhom fil-possess tiegħu. Huwa diġà nstabħati fil-Kanada b'rabta ma' reati sesswali ma' minuri. L-akkużat kellu relazzjoni ma' tifla ta' 15-il sena u kien jieħu filmati tagħha waqt l-attivitajiet sesswali. Hija rrappurtat lill-pulizija wara li ntemmet ir-relazzjoni bejniethom. Mill-investigazzjonijiet li wettqu l-pulizija fil-mowbajl tal-akkużat instabu filmati ta' 3 minuri bniet oħra f'attivitajiet sesswali miegħu. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Galia huwa ġie akkużat li pparteċipa f'attività sesswali ma' minuri ta' bejn 12 u 15-il sena u li nstab li kellu materjal indiċenti ta' tfal. Huwa ġie akkużat ukoll li għamel ħsara volontarja fuq karozza tal-pulizija u li kkawża ġieħ ħfief fuq uffiċjal tal-pulizija waqt l-arrest tiegħu fil-Melli ħanar il-ħamis li għadda. L-Ispettur John Spiteri qal li l-akkużat wettaq reati sesswali ma' minuri fil-Kanada. Minn artikli fuq l-internet jidher li fl-2014 huwa kien deportat lejn pajjiżu wara instabħat li kellu x'jaqsam ma' tifla taħt l-età. Fil-qorti qal li jaħdem bħala plumber u wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu. L-avukat Raiza Colombo talbet għal divjet fuq l-isem, iżda l-ispetturi John Spiteri u Paula Ċantar oġġezzjonaw u argumentaw li jekk jiġi pubblikat l-isem tal-akkużat, jaf ikun hemm aktar minuri li kienu vittmi tiegħu li jitkellmu mal-ġenituri tagħhom u għall-pulizija. Il-Maġistrat Charmaine Gall jordnat li l-imputat jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' kordin. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin, hekk fil-pulizija mhix teskludi li kien hemm aktar minuri vittmi ta' Bojan Ambrus. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.